Nilqakom għal ħar parti tal-programm u mhumiex insajjar xi ħaġa partikolari, xi ħaġa mhux tas-soltu, għadnina għandeċiża, però nixi naqra l-aħam partikolari. Bonġu Marika. Bonġu Renin. Stanajnek xi ħaġa. Eħlu mhumiex insajjar xi ħaġa. Illi ma tantx insajjar hekk, xi laħam forsi tgħinni ftit laħam mhux tas-sod, forsi tgħinni ftit inti? Mela le. Għandna l-ħam taċ-ċerva li jiġi l-venison, għandna l-kangaru, il-pigeon, il-guinea fowl, mbagħad għandna quail whole, quail boneless, quail breast. Dan huwa s-sider tas-summin sider biss. Naħseb dan iktar faċli biex insajr. Żgur. Sider biex. Ħanuħu dar inhi. Grazzi. L-iklat tajba. Sandro u Robert, kif intom illum? Alright, l-esti atlet platti illi ħassajru naxa tagħmlulna. Nafjan nas-summin. Qed joqrob is-sajf, lura nibdew morru ftit lura minn ħafna laħmijiet hawnhekk, kan nagħmlu tliet platti ġiex starters, ġiex serve main course u dessert. Aħna nagħmlu risotto bil-lumi u bl-asparagus. Bl-asparagus. Nagħmlu insalata bil-brest tas-summin. Tas-summin. U nagħmlu torta ċokkolata. Torta ċokkolata. Tajjeb kwis. Mela nistgħu nibdew. Mela li ħanibdew. Dejjem ġaxerna l-burners. Mill-affarijiet li jdumu l-iktar ma jsiru, mela l-arborju jieħu pratikament 20 minutes li tibda minnu. U li ħanagħmlu ħanikun ukoll ċatni tal-frawli li ħad isserva mal-insalata. Mela. Jien ħadd indaħħal ftit ukoll mal-insalata. Mela riżotto. Tibdutir. Żejt taż-żerbuġa. Korrett. Korrett dejjem qatta. Korrett. Basal. Basal. Karfus. Għazza mule kiena. Mela, u kif jibda? Jisma, il-toħil. Kem, nixċe nafna mela di, kien għalle pittaġe. Tidra ta' mażmin. Poro x-rizena ta' mela. Imma, eżat. Taħjeb, fazi kamen tħalli jessi. Issa, tattaġen ta' wek. Għetil uftit bukini. Taħjeb. Mela, għanna karfus u basal. Maqta l-est, all right? Tajjeb. Issa, għarajk għanna l-frawli. Nittaw l-frawli. L-frawli għanna għanna wkoll. Daħra għamli suċatni, għalli ġifiri ħajsir. Mela, frawli bil-kurrat u basal. Tajjeb. Kif jibda jisir? Niprovadi, eh? Il-risotto kif narraw, il-risotto kif narraw, Mamun, mitzkuk stess, ta' asparagus, da' nużaw iktar tard. Għax dejjem ma naħluwx, importanti. Iżid tittib u tħalli ħid il-jusja. Tħalli ħaġa. Mela hawnhekk, kif tara l-sokkor. Beda jinġibek. Għandna ħal-balsamiku. Infatti ġili naraw il-frawli bil-balsamiku fuq ukoll. Taħjali, ittih narbax. U tħalli ħi tek-tek. U tħalli ħi nġibek kompletament. Ċatni, kelma tiegħu, isu ġem, ċatni. Mela. Mela kull ma rridu. Kellna bżonn laġina ħelwa. Laġina ħelwa, tagħmilha blind bake me qabel. Alright, ġifieri hawnhekk għamilna. Laġina blind bake. Il-base tagħha, eħe, ġo containers. Nagħmlu l-krema, ġo borma. Dejjem krema friska. Nżidula l-arinġa. Ġibidi ħana mlu kollox fuq in-nar. Iva, kessa nalluwa. Nżidula l-arinġa, just a little bit of squeeze. L-arinġ. U ftit qoxra maħkuka u xek it-nara. U naqa kontreo optional. Just liker tal-arinġ. Tal-arinġ. Dejjem għattuma. Eżatt. Nduwa fuq in-nar. Għandu għal il-krema f'unnar ukoll. Eżatt, nistenna watali. Naraw li konna ċ-ċokolata miżuna lesta. Għandek għandna ċ-ċokolata ta' t-tissir. Eżatt. U l-bajt maħbu. Ġudaw kan użaw mbagħad wara li għal il-ħalib. Kif tali nżidu ċ-ċokolata. Tajjeb, mela sa' kemm jgħal il-ħalib u jsir naqra ftit ir-rossu ċatni tal-strawberries, aħna ħanurukom eżatt x'għandna bżonn l-ingredjenti dawn it-tliet platti li qed insajru bħalissa. Għar-risotto bl-asparagus sul-lumi għandna bżonn karfus, kurrat,
basal, teum, merqtux, asparagus, meraq u qoxra tal-lumija, rossa arborio, vermut, zejta zebbuġa, butir, parmeġġan, bżaru melħ u stok tal-ħaxix. Għall-insalata tas-summien għandna bżonn sider tas-summien, għasel, larinċ, basla, karfusa, frawli, ftit sokkor, ħal balsamiku, bajt tas-summien u insalata. Għat-torta tas-ċikkulata għandna bżonn għaġina ħelwa, ċikkulata tat-tisjir, bajt, krema friska u larinċ. U l-krema għaliet u xek, Robert? Tajjeb. U xħan zidu, maħħa għandek bżon minn dinnaħa? Tajjeb. Mela, ċokolata ta' t-sidiet naraw chocolate chips. Għawdu għazaw sa' għim taħħal ċokolata. Ok. Taħħan fuqna, għanġidu l-għalba. Sera ġuni li tajnħan fuqnar biex ma' jisirin ix il-bajt u taqadinna bil-warma. Ok. Mela, għamilna l-bajt warra kon ħonuħodile. Nerġaw nħalġu sa. Mela, għatinħalġu il-bajt u ċikkulata flimkien mal-krema friska wara li tkun għaliet. Importanti li tkun għaliet. Sa kif qed tara? Ġa, mela. Qed tiżidni l-għalbajt. Mhux għandna bżonn? Summarin nidfa' ġew xirin ġek. Ok, mela. Tart. Malaj, vera faċli. Kemm inżindula? Urjawa. Jiġifieri għandha ħlu hekk fil-forna ħna. U mbagħad meta taqgħad. Għal 4 minuti. E, ftit, għanna bżon ħin, alright. Vera ftit. Mela, din istaw ndaħluwa fil-forn, vera minn. Mela, is-summin ma tanċet li għandu bżon nar u xe. Kif ħmar minnaħa, ndawruħ minnaħa. Dawruħ għahra? Kem li għadak naqqa kollu golden brown? Golden brown, mizzewċ naħat. Fatti vera, mela jimrajlu għal-kollu u xe. Sada, sempliċement, ma għanamlu l-lu. Ekna u l-lila sal-larinġa minna għara. Kif naraw li ħal kullu minna ħal-ħra u koll? Niglezja u blasel, bat naflu l-ħra l-ġa, u fallu tek-tek. 6 minuti jemmek, u dan il-kullu jistupu. Tant nistaw nizaw affarijiet u ingredienti ma li keltana? Inti da, il-toma, il-quail breast, tiħtiħ toma partikolari l-ġa, pero blasel u bil-larinġ, għajohroċ ħafli. Toma. Unna stu l-larinġ. Għallu għetek teksa kem jirriduċi u l-kwejn briskun. Kun l-istaw kol. L-istaw kol. Tal-la jgħas juqsulu. Titiħor, zaħira. Titiħor, kem nizidu għna għasfok tal-axħar. Sabda l-istadju xin kollu l-axħar ftit stok. Nizidu l-asparagus. L-asparagus mer kuxi li għafna l-axħar. Tajjeb, nizidu ħdijem lej l-axħar xin kella jek tamlu qabel. Fl-axħar net issa kif narax li nġibet kompletament. Għadna l-lumija u parmeġġan. Mela, wasalna fl-aħħar stadju, għandna s-summin. S-summin l-est. Għamilt kalek. Rasi, mela, għandna risotto. Kif qed naraw inġibed kollox, issa kemm intuħ. Il-parmeġġanu u l-lumija. U nitfu. Ħaltu nitfu. Dak l-est. Issa nduru wara biex niplejtjaw. Nawilu lek. Għandi l-mertux. Għattaw. Tiċċu, pjaħ, memx għalfej. Very fine. Ġibu l-risotto għawek. Da' għali zammietu. Ta' għero sit. Da tedra bil-mot. Namelu. Sikles. Nakla. Risotto. Bull. Għahri għata risotto vera tfuħ, eh? Issa għall-insalata. Assummin. Għanna ftit ħassaw. Insalata? Kull ma minn jgħu d-dissani ftit olive oil bżaru melħ. Ok. Għanna l-bajt tas-summin. Bajt tas-summin? Fawħem. Għaltu mju. Nidħol assistenta. Għonek għanna il-ċatni tal-frawli. Bawżajr għal-mio. Mux għan għalibu l-ek, għan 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 għan
tista tara saret waqdet. Nġibu. Dwan fuqa. Dwan fuq il-plat. U preparajt noċċola ice cream. Biex jikkumpanja. Biex jikkumplimenta il-chocolate tart. Chocolate tart. Ice cream. Scoop chocolate. Noċċola ice cream biex jikkumplimenta tart. Proset Robert, proset Sandro. Jiena ħanitlobkom ħanijuhu tlet ritratti għal-platti, ovvjament għal-Facebook page tagħna, illa lix ma jistax jonqos. Mela. Tiju taraw dawn il-platti u riċetti su fuq il-Facebook page tagħna, però aħna minn issa minn hawnhekk ħamorru. Fuq il-mejda ħanduqu daw it-tlet platti appetituzi għax ir-rieħa qasmet innaqarna u sta tajb l-induqhom. Cheers, cheers, Sandro. Cheers, Robert. Għal dil-ikla li ħanik. Ma nibdew ur-ros. Għandu ur-ros għaxin għaxa. Għalla jiksilna. Għet inxom mir-riħa. Thank you. Nistawnejn dam, Robert. Thank you. Okol. Na kif it-tara, t-toma tal-lumi baqat għawi ħafna fl-axar. ħafna. Però mbagħad waraja jibda ħarġin it-tomi tal-asparagus tal-vermut, apparti t-fajnej fil-bidunet il-vermut. It-toma tiegħu xorta baqgħet hemm. Għandu naqra l-insalata. U jien ngħid induq dan is-sos. Mela kif qed tara l-kwejl kemm sarni ftit ma' 6 minuti fuq kull naħa. Saret perfettament baqgħet moist ma tgħajjaġ. Għanduqu. U t-toma għandek il-ħelu taċċatni, un-bat għandek il-toma partikolari tal-summina, għalli flimkien jaxi ħagġa. Jani prova zgur, eh? Mis-sajt indun għad dizerta? Dik laħjar li servija wara ftit li toħroġ mill-forn biex ma tkunx kiesħa, pero ma tkunx taħra, għax il-tomit joħorġu ħafna iżjed. Proset, Robert. Thank you. Proset, Sandro. Aħna nkomplu niklu, aħna nkomplu nikoll il-rizotto, nkomplu nikoll id-dizerta. Ma ħalli xej. U nissuġġerilkom ukoll li titlu fil-Facebook page tagħna biex mhux taraw biss ir-ritratti ta' dawn il-platti u riċetti li qed inħejjulkom minn ġimgħa l-ġimgħa, issa segwu wkoll l-avventuri kollha tal-programm tagħna. Però grazzi għal Miracle Foods u kollilhom provdilna is-summien u sakemm niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla nagħmlu appuntament magħkom għal programm ieħor Mad-Daqqa Time. Cheers. Cheers.